Fit-tmiem il-miraklu ta' tkattir tal-ħobs, in-nies lil Ġesu jgħidulu dan hu l-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Insellmilkom u nistedinkom għal 192 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan 17 il-ħadd ta' matul is-sena, il-kelma tal-Alla hija ċċentrata prinċipalment fuq żewġ mirakli ta' tkattir tal-ħobs. It-tkattir tal-ħobs illi wettaq Eliżew u tkattir tal-ħobs illi wettaq Ġesu fis-sitt kapitlu fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Tkattir tal-ħobs illi għanqal diskors twil l-hekk imsejjaħ diskors Ewkaristiku li sejrin nisimgħuh u nimmeditawh fil-ħdud li ġejjin. X'inhu s-sens ta' dawn iż-żewġ mirakli? Il-profeta Eliżew ikattar il-ħobs fi żmien ta' ġuħ. Huwa profeta, bniedem tal-Alla, kapaċi juri b'dak is-sinjal li l-bniedem jeħtieġ mhux biss il-ħobs ta' din l-art imma il-ħobs tal-kelma ta' Alla. U għall-profeta li jfakkar li Alla ma jinsaqat lill-poplu tiegħu, jindukrah u anki b'dan is-sinjal xkejken juri li Alla ma jabbanduna qatt lill-poplu tiegħu. Anki Ġesu, skont il-Vanġelu ta' San Ġwan, ikattar il-ħobs folo l-kbar li jimxu wara Ġesu u Ġesu jħoss il-bżonn illi anki ju jitmaħħu mhux biss il-kelma tal-Alla imma f'dak il-mument illi jaħjihom bl-ikel, bil-ħobs. Kull ma kien hemm 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Imma Ġesu ibirek, irotħajr lill-Alla għal dak il-ħobs, jaqsmu huma l-verbi tal-Ewkaristija fil-fatt, u jqabbad lill-Apostli biex huma f'ismu iqasmu il-ħobs. Għatuhom intom x'jieklu, Ġesu kien qal lill-Apostli tiegħu. Skont San Ġwan dan huwa sinjal, wieħed mis-sinjali sbieħ li jagħmel Ġesu fil-Vanġelu, fir-rakkont tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Ġesu juri illi dak il-ħobs materjali issa ser isir sinjal tal-persuna tiegħu. Il-mibgħut ta' Alla. Għalhekk il-ħtieġa li wieħed jemmen fih u mhux biss ma li wieħed jingħaqad miegħu billi jiekol ġismu u jixrob demmu. Katrinna l-ħobs mulej fil-ħajja tagħna. Il-ħobs tal-kelma tiegħek, il-ħobs tal-preżenza tiegħek biex aħna wkoll f'ismek nagħtu ikel bnin lil ħaddieħor. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.